Min minna ġili rifes fi ground tal-futbol, jafsew li l-lingwa spiss titħaddem b'mod kreattiv ħafna, xprunata mill-enerġija tas-supporters u mill-kompetittività ta' bejniethom. F'din ir-rokna nlaqgħukom ma' Nicole Manjon, riċerkatriċi żagħżugħa li qed tanalizza l-użu kreattiv tal-lingwa fil-futbol. Jiena minn dejjem kont imur nissapporta l-futbol Malti mal-familja tiegħi u dejjem issorprendin il-fatt kif dawn in-nies li ġejjin minn diversi klassijiet soċjali ma m'għandhomx għarfien lingwistiku u xorta kienu jużaw il-lingwa sabiex jitrażmettu is-sapport tagħhom u b'mod artistiku jgħaddu dan is-sapport lill-kumplament. F'dan l-istudju jiena analizzajt il-lingwaġġ ta' dawn il-partitarji ta' Hibernians FC u Valletta FC. Ħadd diversi joqsma fosthom x'jiksbu fuq il-prodotti għall-beħ, x'jiksbu fuq il-midja soċjali u l-iktar li ffukajt kienu fuq il-kanzunetti u x'jiġri waqt id-90 minuta logħba. Innotajt li jużaw l-iktar il-Malti iżda f'xi ċirkustanzi jużaw ukoll l-Ingliż. L-Ingliż jużawh għal iktar formalità u serjetà filwaqt li l-Malti jużawh meta jridu jgħaddu messaġġ b'mod iktar spontanju. L-importanti għalihom dawn is-supporters huwa hija s-sonorità, ġifieri li ismigħ. Għalihom dawn il-kanzunetti ma jinqrawx, iżda jingħadu u allura dejjem iffukaw fuq ir-rima, irrelevanti t-tul tal-vers u affarijiet oħrajn. Karatteristiċi l-iktar importanti għalihom huwa li ifaħru lill-klabb tagħhom u mbagħad ukoll imaqdru lit-timijiet oħra. Dwar l-ewwel kategorija huma jużaw l-element ta' kollettività, jgħidu li huma familja waħda, kemm huma b'saħħithom u anke imorru lura l-passat u jaraw is-suċċessi li kisbu. Mill-banda l-oħra ikun hemm l-antagoniżmu lejn ir-rivali u dawn ħafna mid-drabi jitwettqu metafori umoristiċi il-belt li l-Furjaniżi eżempju jgħidulhom il-ħodor tal-muffa, ġifieri jaqbdu l-muffa li hija xi ħaġa diskustanti u jaqbdu l-kulur tal-muffa u jaqabluh mal-kulur ta' dan il-klabb, ma' dan il-klabb Furjaniż. Fil-fatt ngħidulhom li huma qed jużaw metafora ta' tmiem u skadenza. Fil-fatt li l-Pawlisti jgħidulhom Addolorata FC u għalhekk hemmhekk qed jagħmlu użhom it-topofelija, ġifieri li jaqbdu post minn lokalità, dan il-każ iċ-ċimiterju, u għalihom iċ-ċimiterju qiegħed jirrappreżenta lil-irħal ġdid kollu. Barra minn hekk imbagħad hemm metafori li għandhom x'jaqsmu mal-ġisem uman li joffendu wkoll bħal pereżempju jgħidulhom ħadu l-banana. U barra minn hekk ukoll tintuża l-om ħafna mid-drabi. Meta rriċerkajt u bdejt nara xi studji saru barra minn Malta, innotajt li l-om li meta wieħed jgħajjar bl-om iweġġa l-iktar għaliex l-om tilet u allura wieħed qiegħed jinsulenta il-post minn fejn ġie l-bniedem. Barra minn hekk l-om naraw ġbija tal-familja li jkollha raġel wieħed, familja waħda u fil-fatt l-beltin jgħajruhom li omhom hija prostituta fis-sens qed imorru lura l-passat fejn meta kien hemm l-Ingliżi jew Malta u t-triq ta' streda stretta ovvjament kienu jitlu l-Baħrin u kien hemm il-prostituzzjoni. Fil-fatt il-Pawlisti ħafna mid-drabi jgħidu lill-beltin imlaqtin. Fil-futbol jgħidu xemxu xi tabartu kesħa dejjem hawn, ġifieri messaġġ li jenfasizza li dawn is-supporters għandhom impenn totali lejn il-klabb tagħhom u l-antitesi fl-ewwel vers qiegħda tkompli tixhed dan. Taqbila li hija magħrufa l-iktar mal-klabb Pawlisti hija dik abjad u iswed il-kulur, ma nixħdu qatt sakemm immut, jintwelid biex ngħix għalih, dejjem lest niddefendih, dan Pawlistu kburi bih, żgur li ma nistħix nurih. Raħal ġdid raħal twelidi, għal-bittik sakemm it-tieni, storja kbira b'interess dejjem ksibna s-suċċess. Ma nibżgħux mill-ebda tim u nuri ksibna matul is-snin, aħna dejjem qegħdin hawn biex lilkom nissapportjaw. Ejjew ħaniċċelebraw u f'vuċi waħda jinkantaw. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti
u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.